Gloria lil Mulej. Nilqaw il-daw kolla li jinsegwuna fuq YouTube. Mana għabdu l-Bibja fidejkom. Halleluja. Il-Mulej irrit jagħmel xi ħaġa ġdida llum fostna. U f'daw kolla li qed isegwu. U għalhekk warajja dan il-kliem minn qalbek mis qadis. Grazzi li f'dan il-moment qed tagħtini dan il-privileġġ biex nisma' l-kelma tiegħek, nirċievi ħajja fejqan revelazzjoni u għatu għat iktar ma nkun l-istess iktar. Kellimni wiċċ imwiċċ għax int missieri u jiena ibnek fi Kristu. Mulej, neħki kull tfixkil minn ħsibieti, moħħi, minn qalbi, madwari biex nirċievi u dak kollu li inti għandek l-estalija. U hekk ħajkun f'isem Ġesu Kristu. Amen. Halleluja. Poġġu bil-qiegħda. Gloria lilek il-Mulej. Dan huwa il-messaġġ fuq l-unur. Dan huwa ir-raba' messaġġ fuq l-unur. Fil-ġimatej tlieta dal-aħħar tliet ġimgħat tkellim fuq l-unur l-erba'. Is-sibt qatt ma tkellim fuq l-unur. Però llum ħassejt l-erba' li għaddew ħassejt li dan il-weekend dan nitkellem fuq l-unur imma daqsxejn differenza għax hemm ħafna xwieħed jista' jgħid fuq l-unur. Ħanejt xi ħaġa li semmejta nhar-l-erba' li għadda. Morru fi ktieb ta' Ġagbu kapitlu 1. Halleluja, Ġagbu, il-ktib ta' James, kapitlu 1. Għal daw kolla li intom ġodda, jew għal daw kolla tissegwuna minn fuq il-YouTube, River of Love niltaqgħu hawnhekk aħna kull nhar ta' erba' u nhar ta' sibt fis-7 ta' filgħaxija u kull nhar ta' ħadd filgħodu fl-10. Grazzi Mulej qaddis. Bħalissa we are in an exciting season. God is up to something. God is up to something great. Alla qed ikewwes xi ħaġa. Amen? Vers 17 jgħidlek. Mela, kull ħaġa tajba li tingħata u kull don perfett jiġi mis-sema. Jinżel mingħand il-missier, lajn tad-dawl li fih ma hemm ebda tibdil u anqas delta didwir. Għalfejn naqra din l-iskrittura, għax din il-ġimgħa waqt li jiena ma nistax ngħidilkom waqt it-talb per se għax ngħidlek il-verità, ngħidilkom il-verità, mhux qed nissaġġarahha, però ma tantx tkolli ħsibiet li ma naħsibx fuq il-Mulej ta'. Kważi ħin kollu naħseb fuq il-Mulej. Kważi ħin kollu jew nitkellem għall-Mulej, jew nisma' preaching, jew nfakkar il-Mulej, jew nisma' diska, jew naqra xi ħaġa. Mux bħal speċi jisma, għara bej l-4 u l-5 nkun mal-Mulej, l-komplement nkun ma' xitan. Kontinuament mal-Mulej. U hekk għandek tkun, għax inti qed f'relazzjoni kontinwa, intima, u dan lill-Mulej Alla tal-eżerċti, Alla li jista' kollox, però wkoll fl-istess ħin missierek u ħabib tiegħek, jammar fik kontinwament. Jiġifieri in-normal mhux li jiena nkun miegħu darba fil-ġurnata, il-normal hija jien nkun miegħu kontinwament. Dak hu normal għall-Kristjan. Issa jekk inti kull m'għandek reliġjon tal-ħadd filgħodu jew tas-sibt filgħaxija jew tal-erba' filgħaxija, dak ovvjament hija reliġjon sistema żomma fil-kalendarju u you kind of fulfill your religious duty. Imma we're not religious and we're not doing a duty. We are walking with someone. His name is Jesus. Hallelujah. Gloria al-Mulej. Thank you, Lord. Anyway, f'mument minnom, smajt l-Ispirtu tal-Mulej jgħidlek kara. Every good thing has its initiation in heaven. Kull ħaġa tajba għandha l-bidu tagħha fis-sema. Every good thing is initiated in heaven. And it is released on earth because
earth is supposed to mirror heaven. Kull ħaġa tajba għandha l-inizjal tagħha, il-bidu tagħha fis-sema għax is-sema hija suppost u hekk u għed nitkellem għas-sema mhux għasħabta, is-sema ġifieri għas-salna talla, s-sema heaven. Fis-sema hija dik li suppost bħalissa qed tirrifletti fuq din l-art. Ġesu bħalma ħafna minnkom tafu, hija kienet it-talba tiegħu u kienet il-missjoni tiegħu. Ġesu orjena lilna mhux kif ngħixu bħala tajba ta'. Ġesu meta ġie Ġesu fid-dinja 2000 sena ilu ma ġiex biex jurik kif tkun Kristjan tajjeb. Ġesu ġie fuq id-dinja jurik kif tirlisja s-sema fuq l-art. That's a powerful revelation. Thank you for those few enthusiastic. When Jesus came, let me say that in English. He didn't just come to teach you something good or how to be a good man or woman, but he came to show you how to bring and to operate heaven on earth. And one important key, everybody say, important key. U ċavetta importanti is walking in honor. U waħda minn dawk iċ-ċwievet importantissimi hija li titgħallem kif tgħix ħajja ta' unur. Bl-Malti ngħidula ħafna drabi ċertu nies ma jgħidulix unur, jgħidula ġieħ. Ħajja tagħti ġieħ lil Alla. Iġġib ġieħ lil Alla bi kliemi, bl-attitudni tiegħi, kif immur ma' ħadd ieħor. Tkellimna diġà minn dak sessjonijiet, jekk inti mmissjajthom please murarhom fuq il-YouTube. Għax verament huma powerful. Jekk blajna Alla jirnexxili, mhux Alla ħniddubi tal-ili. Qed niktab tifu, qed iġabdejtu. Imma anyway, nixtieq li naqbdu l-istih. Għax dan li qed nitkellem magħkom mhux affarijiet li jiena personalment ma tant smajt teaching fuq l-unur. Kemm minnkom smajtu teachings fuq l-unur, apparti River of Love? Kemm minnkom smajtu teachings fuq l-unur, all anything? Oh, Father. Ħana mela qabel kontra. Kemm minnkom ma smajtu qatt teachings fuq l-unur, all idejkom? Aħwa, this is a sad reality. Don't feel bad. It is not mainly your fault. Mhix it-tort tagħkom, għalkemm kull wieħed individu għandu jfittex l-arfin on an individual basis. Waħda mit-tort hija tal-mexxejja tal-knejjes madwar id-dinja, mhux ta' Malta biss. Imintom li tgħixu Malta, ta' Malta. Kif tista' topra f'salt narjali u laqqas tifhem xi tfisser unur? Ġieħ. Don't feel bad, thank you, because he just gave me a survey. The majority of Christians around the world have never heard teachings about honor. Il-maġġoranza tal-Kristjani madwar id-dinja issa jistgħu jkunu ħobbu l-mulej, jistgħu jkunu salvati xorta waħda. Il-maġġoranza ma semawx talim fuq l-unur. Mhux ma semawx l-unur jissemma, talim fuq l-unur. Waħda mill-affarijiet li nettilkom, kemm minnkom ma smajtux it-teachings l-oħrajn li għamilt l-oħrajn, it-tlieta l-oħra taqbel olidek jekk ma smajtuhomx. Kemm minnkom simgħuhom it-teachings l-oħrajn. Alright, il-maġġoranza l-oħrajn, praise God. Meta jiena naħseb fuq unur, l-ewwel istampa li tiġini f'moħħi, ftakar l-ewwel Pietru 2:9, tgħidlek Alla għamilna lilna slaten u assisin. Aħna razza irjali. Royal. Issa meta inti taħseb irjali, l-istampa li tiġini f'moħħi jiena hija di. Hija ħarsu jenna fl-żwieġ li rajna tal-familja reali tal-Ingilterra reċenti u tara atmosfera ta' royalty u sens ta' unur.
The whole atmosphere is honor. Ġieħ. When you look at the royal family. Issa, mux għednejlek kull ma jgħamlu huwa honorabli, imma l-attitudni b'mod ġenerali hija honor. Issa, we are a kingdom people. Aħna poplu ta' saltna. U ħafna minn nies li huma parti mis-saltna ma jafux kif joperaw f'dan is-saltna. Qed tifhmu? U għalhekk inti għandek ħafna nies Kristjani li huma well-meaning, ħobbu lill-Alla, imma jgħidu pereżempju li mhumiex qed jaraw dak li Alla wedhom fil-Bibja. Jew mhux qed jew jinnaf għataw qalbhom. Jew hemm ħafna raġunijiet, imma waħda mir-raġunijiet nemmen u ħanorikom sustanzjalment bla dubju hija l-onur. Għax il-Kristjani dawk li ħafna minnhom jgħidu jiena nħobb l-Alla ma jafux li kontinwament qed jiddiżonoraw lill-Alla. U mbagħad taf x'jiġri meta inti ma tonorax l-Alla? This is very scary. Isimgħuni sewwa. Meta inti ma tafx tonora lill-Alla, il-fili tiegħek ma tistax taħdem. Mhix ħajjirna xi. Inti tista' tgħid imma jiena nemmen. Qabli veru temmen, imma peress li m'intix qed timxi f'ħajja onorabbli bl-unur, il-fidi tiegħek qed tiġi hindered, imwaqfa, ibblukkjata, handikappata. Għax inti ma tistax tgħix ħajja ta' fidi u fl-istess ħin you're dishonoring God. It will not work. I will prove it to you by at least about a dozen of passages in the Bible. Però ħanorikom jekk ikonna ċans mill-inqas tnejn illum żgur. U sew fit-Testament il-ġdid, u sew fit-Testament il-qadim. Illum il-messaġġ fejn ħanaslu fil-spiritu, sambat fil-każ komplu ejja għada fil-ħodu, huwa l-unur iċ-ċavetta tal-miraklu tiegħek. L-unur, kemm hawn minnkom għandkom bżonn miraklu? Holiday. U meta ngħidlek miraklu qed ngħid letteralment miraklu, ġifieri li taf li fin-natural huwa impossibbli. Għandek bżonn Alla jintervjeni u jagħmel xi ħaġa li inti taf li fin-natural hija impossibbli. Miraklu. Għandek bżonn miraklu minn Alla. U ħanaraw fejn anke l-qawwa tal-Alla kienet preżenti, imma għax ma narawx il-Alla, xorta ma fiqux, xorta l-mirakli ma rawhomx. Illum ktib xi ħaġa fuq il-Facebook, jien xi kultant nħobb nikteb affarijiet biex nistiga nies biex jaħsbu. Qed tekkara, u ħanikkonfermaħilkom il-lejla bl-Iskrittura. Ġesu ma jistax ifejjaq fejn mhuwiex onorat. Smajt nisew. Ġesu ma jistax jagħmel mirakli fejn Ġesu mhuwiex onorat. Brothers and sisters, I'm gonna tell you with love, please get it. Please get it. Because many people in the Christian church are still living a defeated religious life, which has nothing to do with the concept that the church in the mind of Christ had in intention. Jiġifieri, jekk ma fimtunix, jiġifieri din. Jiġifieri jekk bada din għax ħafna mill-Kristjani u anke wħud li jiġu River of Love, well-meaning, ma qed jgħixu sallum il-ġurnata b'mentalità reliġjuża tellifa minn flok mentalità imġedda bis-saltna tal-Alla jonoraw l-Alla ħalli jaraw u jimxu fis-sopranatural. Nerġa' nibda mill-bidu, xettilkom. Ġesu ġie fuq is-sem din l-art biex mhux biex inti jkollok biss barka, jew inti tgħid jiena I am saved jew jiena biss salvat. Sewwa, ħanejlek ħaġa, inti tista' tkun salvat u mhux bil-fors kun taf dak li jiena qed nagħlem fuq ulum bl-Ispirtu tal-Alla. Għax l-salva hija bil-grazzja u bil-fidi biss, daqshekk. Ġifieri mhux mertu tiegħek zero. Però jekk intom tħarsu sewwa lejn il-barkiet u lejn il-mirakli li hemm Alla, kull miraklu li inti għandek bżonn Alla jridu għalik fil-ħajja tiegħek, tafa di?
Kull fejqan li inti tixtieq fil-ħajja tiegħek, Alla jrida fil-ħajja tiegħek. Kull breakthrough finanzjarju li inti tixtieq fil-ħajtek. Sewwa Alla jrida għalik. Imma xejn ma ħajsir jekk inti ma tattivaħħix. Nothing will happen in your life unless you activate what God has for you. And one of them is by faith. But your faith won't work because if you're on the same breath, you are dishonoring God. Waħda mill-inti tattiva il-mirakli f'ħajtek hija bil-fidi, dik ċara fil-Bibja kullimkien. Imma ħanurikom f'postijiet fejn inti jabli tgħidlina għandi fidi, ma jekk inti fl-istess kienet tiddosonara lil Alla, il-fidi tiegħek mhux ħad iħaddem. Kapix aħwa? Hallelujah. Praise God. Say, Holy Spirit, speak to me. Come on. Tell him, ejlu Spiritu Santu kellimni. Hallelujah. Kif inti ħat ippożizzjona lilek innifsek illum biex tirċievi affarijiet kbar, glorjużi, barkiet, mirakli, fejqan, provviżjoni li Alla għandu għalik. Kemm hawn minnkom ġieli ħammorru l-ewwel fi Ktieb ta' Luqa kapitlu 17, morru hemm. Morru Luqa 17. U ħanejdkom stejjer li intom stess qabli ġixxejtu, qabli rajtu jew smajtu fuqhom. Kemm hawn minnkom ġieli smajtu xi drabi fejn nies pereżempju jkun hemm xi ħadd marit mejjed fuq sodda jew marit li wasal fil-qiegħ il-mewt. U fl-aħħar ħin ta' ħajtu ismawha. U pereżempju daw ikunu ilu sar talb u jitlob u jemmen f'Ġesu. Taf kemm nintaqa' ma' nies jgħidu lina tlab, taf kemm inni nitlob. Ismawni aħwa, trid nagħtikom antidote ta' maturità, ma trid tkun matur biex toħodha di. Never ask God why. ħafna Kristjani ma toġobhom ġi. Dejjem qed l-Alla mulej. Fejn jiena qed nimmissja? Issa timmissja ma jfissirx li inti qed tisra qed toqtol jew qed tajjar jew whatever. Qabli minn dawk il-nubit tal-ġisem metta m'hemm xejn minnhom. Però kemm hawn Kristjani li għandhom bżonn jitalmu l-prinċipju tal-unur għax hemmhekk qed jiġu blokkjati. Ftakar, aħna hawnhekk suppost taf xejn, hawnhekk taf x'aħna, inti taf x'inti hawn bħalissa, inti bħalissa qiegħed fl-iskola tal-ġenna ta'. Inti bħalissa qiegħed fl-iskola tal-ġenna. Jekk inti ta' Kristu wedek li inti ħadmur il-ġenna. Mela inti jekk inti li diġà sejjer il-ġenna x'inti tagħmilha? Jiena u inti sejn il-ġenna imħabba Kristu. Mela inti diġà sejjer il-ġenna, x'qed nagħmlu niġu l-veloċi? Il-ġemma qed niġu ippreparati għal dak iż-żmien. Huwa żmien ta' preparazzjoni. Il-Knisja qed tiġi preparata. U tittiġi, għalhekk inti proċess, hemm proċess. Kemm minnkom tridu tikbru u timmaturaw. Alleluja, place ikber immatura għal ġid tiegħek stess. Għal ġid tiegħek stess. Luqa kapitlu 17. Minn vers ħanaqraw vers 11. Imma qabel ismawni. Kemm smajtu minnkom intom xut minnkom bnies li huma morda qed imutu fis-sodda tal-mewt u jagħmlu weda mal-mulej. Mulej! Jekk inti tqajjimni minn din is-sodda tal-mewt inwedek naqdik bħajti kollha. Iqumu jfiqu. Sena ftit. Għaliex qabel lew is-sajva. What did they tap into that many haven't taken for granted? What did they tap into there? Għaliex Alla jissu semaħħom it-tieni darba ma l-ewwel darba, mhux il-fatta, mhux bil-fors neċessarjament hekk tfisser. Imma għaliex ġieli smagħtu sejjer inti? Sejjer fejn xi ħadd qed imut. L-aħħar minn għandi kif smajt storja ta' wieħed ta' Paul's Night Club ġewwa l-Amerika. Fejn daħlu ġo dan il-gay club ġewwa l-Amerika u bdew joqtlu ruxmata nies li kienu ġo dan il-club. U dan tett mal-art qallu mulej please salva ħajti. Għallu jekk is-salvani naqdik u ngħix għalik ħajtik kollha. Kollha mietu barraw.
Għaliex? Kombinazzjoni. Fis-saltna tal-Alla u fil-ħajja l-kombinazzjonijiet ma jeżistux. Dak sempliċiment xejn il-bniedem li ma jafx ħabat jgħid kombinazzjoni. Kemm naf nies li qed imutu fil-mewt, fis-sidda tal-mewt. Jgħidu mulej, jekk tqajjimni minn hawn weħdek, naqdik bħajti kollha. U jqumu. Kemm naf nies li qegħdin f'miżerja finanzjarja u jgħidulu mulej, jekk inti toħroġli minn din il-miżerja, pereżempju, din is-somma ħantija għal xogħol tiegħek mulej. U joħorġu. Why? What's happening there? Kemm tisimgħu nies jitkellmu fuqhom dawn l-affarijiet? Why? And mintomx indunaw that they are tapping into something ta' livell ieħor li Alla jispiċċa jisu x'qal dak? X'qal dik? Qed tifhmuha? Taf kemm hemm sejr inkluż fil-Bibja bħalhom da? Mela, Luqa kapitlu 17, vers 11. Ejlu Spiritu Santu kellimni, iftaħ li għajnejja mulej u għatini revelazzjoni ħalli fejn jien qed inkun ta' blockage għalija nnifsi li nirċivi dak li inti għandek għalija millum il-qudiem dak li għandek lest għalija jiena naraħ f'ħajti. Ġara li huwa sejjer lejn Ġerusalem, Ġesu għadda minn bejn is-Samarja u l-Galilija. Kif kien dieħel f'raħal, iltaqgħu miegħu 10 irġiel morda bil-lebra. Waqfu l-bot minnu u għallew leħinhom u qalulu: Ġesu! Mallem! Ikollok ħnina minna! Kif rom? Għalilhom: morru uru rwieħkom lil-qassisin u ġara li huma sejrin fiqu mill-marda tagħhom. Kulħadd jgħid fiqu mill-marda tagħhom. Daw kellhom marda u huma sejrin minn din il-marda fiqu. Kemm hawn inkom tafu nies li kellhom marda u minn dik il-marda fiqu, ollu dejkom. Sista tkun instess. Kemm hawn minnkom ma tafu nies li kellhom marda u ġieħ, virus, whatever, minn dik il-marda fiqu ma jfissirx li everything is okay now. Għattifun? Issa nasal għax iktar għalija, għax nkella ħantilkom fuq pla. Għalissa din sajjarat. Ħankompli. Wieħed minnhom kif ra ruħu mfejjaq, raġalura jajjat u jfaħħar lil-Alla. Wieħed minnhom raġalura lejn Ġesu jajjat u jfaħħar lil-Alla. Min 10 wieħed. Inxteħet wiċċu fl-art f'riġlejn Ġesu u radlu ħajr. Issa dan kien Samaritan. U Ġesu qabad u qal: mhux l-10 fiqu mill-lebra fejn huma id-9 l-oħra? Ma kien hemm ħadd minnhom li raġa lura biex jagħti glorja lill-Alla. Ħlief dan il-barrani. Imbagħad qallu Ġesu: mur, il-fidi tiegħek salvatek. Sara ftit. Fil-Malti meta ma tifhmux ċertu affarijiet aqrawhom bl-Ingliż. Fil-Bibja tgħidlek li dawn id-9, dawn l-10, they were healed or cleansed from their sickness. Il-lebra kienet xi ħaġa li inti ma tistax tesaq lejn nies, laqas tista' tesaq lejn it-tempju tal-Alla biha. U l-lebra wkoll hija profetikament, isimgħuni jaħwa, grazzi Ġesu. Il-lebra profetikament fil-Bibja tfisser pride, il-gburija. Fil-Knisja hemm ħafna nies li għandhom il-lebra.
Isimgħuni. Mela daw huma mixin għajtu u qalu l-Ġesu ħinna lina u Ġesu ħinna lihom. Huma sejrin kollha kulħadd jgħidha, kulħadd kollha fiequ minn dik il-marda speċifika. Imma wieħed biss reġa' lura onora lil Ġesu u meta ġie lura lil Ġesu, Ġesu qallu inti mhux biss infejjaq minn dik il-marda, inti issa magħmul kompletament sħiħ. Bl-Ingliż jgħidlek and he was made whole. Jiġifieri not even 1 ounce of virus in his body, he was made perfect. Hija l-kelma sozo bil-Grik, waħda hija ajomai li tfisser infejjaq minn dik il-marda partikolari. L-oħra hija l-kelma sozo li tfisser to be made whole, to be made nothing broken, nothing missing, complete. What do you want to be? Healed or made whole? Xi tkun? Tkun infejjaq minn marda partikolari jew tkun fejn inti wasal f'post f'ħajtek fejn inti letteralment għas ikollok attira virus ġismek, weġġat, jew uġieħ, jew mart, jew anka għax whole, soża tfisser ukoll prosperità. Kontu ta' fuqi? Ġesu qallu dawn fiequ minn dik il-marda, imma int ħatkun mamul sħiħ, made whole. Nothing missing. Għalix, għax wieħed minn 10 ġo River of Love onora lil Ġesu Kristu. Halleluja, u beda jfaħħal l-Alla u jagħti Gloria lil mulej. Għatifmu differenza? Għatifmu differenza? Kemm jiena nara nies jgħidu li passer fiqet li rasi ma baqa li dari, fiqet li sqajja ma baqa li ġembi, għax fiqet li mnieħri ma baqat li widnejja. Qed nagħtikom l-equation illum kif inti tirrilisja is-sopranatural biex inti tgħix ħajtek whole, WHOLE, sħiħ, xejn nieqes, billi tonara lil Ġesu bl-attitudni tiegħek, bil-proprjetà tiegħek, biflusek, b'ġismek, kull ma intu kull ma għandek. Halleluja. Ħamorru issa malajr, mela dan il-raġel reġa' lura u l-attitudni tiegħu kienet ta' unur, irid nonorah il-Ġesu. Irid nonorah. Taf kemm li kieku River of Love jiġu biss dawk in-nies li xi darba fiqu minn xi ħaġa. Mhux qed ngħidlek dawk li qatt ma kellhom bżonn fejqan jew dawk li għadhom qed jagħmlu l-mulej għal fejqan tagħhom, dawk biss li fiqu minn xi ħaġa. Ngħidlek inkonna bżonn l-istadium ta' taqali. Ġo River of Love. U mhux ħedek sta titkellem biss. Omja, torox, tsopop, meħlusin mixjate. Tumuri, ma ninsija qatt. Għalhekk inti lil-mulej qabli tgħidilha nħobbok mett niktu. Niftakar mara ġiet il-fellowship, ġiet mhux hawn proprja konna konx kemm ieħor. Kellha letteralment tumur f'żaqqa u ħassejdu ballun daqżekkar kien xi daqżej. Għalt li kien is-sibt, għalt li nhar it-tnejn li ġej ħajkolli nidħol l-isptar biex joperawni. Għalt li biex ineħħuli. Kien hawnhekk ġo żaqqa. Poġġejt idejja fuq żaqqa letteralment. Din il-boċċa mlet ekkara. Ġera minn posta liħu. Imur it-tnej joperaw ma jsibu xejn. U taf x'għamlet bħad-disa. Qatt ma ġiet lura tagħti ġieħ il-Alla, tagħti glorja lill-Alla, tagħti ringrazzjament. U mbagħad għax il-mulej abbandunani. Taġġilx qalbi tiegħi. Il-mulej qatt ma jabbandunak. Imma ħafna abbandunaw lill-mulej. Tidnejdilkom vili oħra? Skużawni ta' ovvjament number 1 intom ħadd ma nkom ma tafuha, ġifieri nutli. Binta ġimgħa wara tiġi. Ara ma tbux tgħidli nina nemmen fil-kombinazzjonijiet. Ma jkollix l-istess ħaġa. U Alla jagħmel magħha eżattament l-istess ħaġa.
it-tnejn ifiqu. U t-tnejn qatt ma reġgħu lura jagħtu ġieħ u ringrazzjament lill-Alla. That's it. Kemm hawn nies. Waħda hawnhekk xi 4-5 snin ilu. Daħlet hawnhekk ma' żewġek kara hand in hand għamja mit-tnejn. Xi 9 xhur ilu rajna waħda għamja minn waħda ġiet tara baqgħet tiġi grazzi Ġesu. Għamja mit-tnejn. Toħroġ tara mit-tnejn huma minha. Meta rġaj ċempilt inti taħseb li xi ħadd bħal dik għandi bżonn inċempilek biex iġi lura tagħti grazzja għand il-mulej. Il-fatt li jiena hemm bżonn ngħidlek biex inti tagħti ġieħ il-mulej u tonorah, diġà xi ħaġa something is wrong with you. Jiena nitnikkatiet aħseb wara Kristu. Inċempilla għax m'għandix ċans għax ix-xogħol għax ħafna xogħol. Kif qed tonorah il-Alla? Meta jiena niġi ssib hawnhekk mhux jiena, intom li tgħidu għandkom ix-xogħol għax għandi l-overtime u għax irid nagħmel hekk u għax irid nagħmel hekk. Qalbi tgħidlek x'inti tagħmel qed nikket il-Alla. Għax meta kellek bżonnu u tgħix kemm kpejt u Alla ħenna għalik. Kemm kien faċli dakinhar taqbżu x-xogħol? Kemm kien faċli nagħna tgħidilha ħin, ħa nistisedda x'għandi bżonn xi ħaġa minn mulej. Daw lili nektuni. U jekk għandek l-istess spiritu tal-Alla fik għandhom min niktu lilek. Imma daw la feta f'xed jagħmlu qed jiddiżonoraw lill-Alla f'ħajthom. U mbagħad jgħidu imma taf kemm nemmen jien. X'temmen il-fidi anke jekk temmen il-fidi tiegħek qed tiġi ġamjata għax int kontinwament qed tiddiżonorah lill-Alla. Jew xi ħadd, pereżempju, Pastor, issa, la jkollkom ħadixxu l-Knisja, ħadixxu l-binja, tħabbix rasek jiena nħallas kollox, jew jiena nħallas hekk, jew jiena ħantikom hekk. Jew ma tarhomx iktar. Jew tarhom dik il-weda li għamlu mal-mulej wara li birkom sewa. X'inti tagħmel? Qed tiddiżonora lill-Alla. U inti minn dik li inti għandek bil-fidi u l-fidi tiegħek mhix qed taħdem ma tistax taħdem. Għax l-fidi u d-diżunur ma jistgħux joperaw fl-imkien. Ma jistgħux. Għandu li kom oħra, Mark 6. Marru hemm malajr. Naf it-testament ġdid biss għallum, u da mhux kollox. Halleluja. Mark 6. Glorja lil mulej. Għaw xi ħadd il-mulej fiftaħlek għajnejk bħalissa? Għaw xi ħadd qed jurik affarijiet li forsi qatt ma rajthom bħalissa? Meta jiena ngħid li Ġesu Kristu huwa l-ewwel, xi jfisser inti għalik Ġesu Kristu huwa l-ewwel? L-ewwel meta tista' jew l-ewwel fix-xita, fir-rad, fil-besqa, fis-sajf, fis-sħana, fid-diffikultajiet, fil-meta ma jkollux aptit, fil-meta jkolli rusma ta' żelu. Jisi ħanejkom aħwa. That shows you how honorable you are. Dak jurik kemm inti raġel jew mara onorabbli. Halleluja. Mela. Mark 6. Passaġġ li ħafna minnkom tafuh. Kemm minnkom temnu li għal Alla xejn mhu impossibbli. Ħanilkom ħaġa, għal Alla xejn mhu possibbli. Sakemm inti ma tagħmililux impossibbli. Għal Alla xejn mhu impossibbli. Imminti l-impossibilità Alla tista' tagħmlu impossibbli. Ħanfakkarkom f'prinċipju tas-saltna iktbuh, għamluh poster, għamlu jinnaf ġeżerana tad-depek, tibqa' provax. Dak kollu li Alla għandu għalik fil-ħajja irid jiġi attivat minnek. U li kieku mhux hekk, kieku Alla l-iktar being injust fl-univers.
Għax kieku inti ma jirrekjedi xejn minn naħa tiegħek x'tagħmel, ma x'qed jistenna Alla biex isalva lil kulħadd u jfejjaq lil kulħadd. Malla dejjem hemm hu, konna qed nagħmlu serja fuq il-patt, tiftakar din komplija, ta' dibżax. Il-patt dejjem għandu żewġ partijiet. Alla u l-bniedem li Alla għandu l-patt miegħu. Halleluja. Mela. Mark 6, passaġġ popolari. Telaq minn hemm vers wieħed u mar lej pajjiżu u d-disċipli tiegħu marru miegħu. Meta wasal is-sibt daħal jgħallem fis-sinagoga u l-ħafna li semgħuh bdew jistaġbu jgħidu: imnejn kisbu dan kollu? U x'inhu dan l-erf li natalu bis-saħan sitra qegħdin isiru dawn l-ġubiet kbar bidejh. Dan mhuwiex il-mastru daxxa bin Marja u Ġagbu u Ġoswe u Ġuda u Xmun. Tiftakar qedtilkom għandu kun jew fl-ewwel jew fit-tieni lezzjoni, qedtilkom jekk hemm xi ħaġa li toqtol l-unur huwa il-familjarità. Għax issa meta tidħol il-familjarità nibda nieħdok for granted. It's a sad reality, but many Christians take their Savior who bled on a cross for granted. Hija realtà ta' sad li ħafna Kristjani jieħdu lil salvatur tagħhom li xerred demmu għażiż for granted. Mela, dan mhuwiex il-mastru daxxa bin Marija u Ġagbu u Ġoswe u Ġuda u Xmun. Uħutu l-bniet mhumiex huma hawn magħna. U huma skandalizzaw ruhom minħabba fih. Tajjeb ukoll. Għalilhom Ġesu: ebda profeta ma hu bla ġieħ. Kulħadd jgħid ebda profeta ma hu bla ġieħ. Min qed jgħidu dak li? Min qed jgħidu dan li? Mela Ġesu qed jgħid li l-pjan t'Alla huwa li kull profeta, kull pastor, kull apostlu, kull teacher, kull iben Alla li seħ Kristjan, kull wieħed għandu jiġi onorat. Moti ġieħ. Smajta di? Ġesu qal jekk hemm profeta onorah. Jekk hemm pastor onorah. Jekk hemm apostlu onorah. Għal dawk li ma smajtux l-ewwel lezzjoni mhux adurah. Onorah, hemm differenza kbira. Onora. Għal dawk li forsi ma qabbadtux l-ewwel lezzjoni tin lezzjoni x'inhi tfisser il-kelma unur? Turi rispett, turi stima, żommu fi stima għolja, u il-kelma unur għandha x'taqsam b'mod dirett tfisser li inti dak li jkun li inti tonora qed tpoġġih f'moħħok b'valur għoli. Qed tagħtih valur għalih he or she is very valuable. Issa inti l-bniedem li Alla juża biex ibirkek lilek u inti titrattah qisu jew titrattah qisha jinnaf xi biċċa ċarruta tal-art u għax aħna trab mill-art il-mulej għalenna. Mela inti trab tal-art ħadd jiekol. Minn dak ħadd ibbenefika biss. Imma jekk inti tonora l-bniedem tal-Alla, tonora mhux tadura, tonora. Dak li Alla għandu għalik li jixtieqek li inti jkollok tirrelejsjah fil-ħajja tiegħek. U ħanilkom xi ħaġa oħra qabel ma ċabċab wara di. Dak kollu li Alla għandu għalik dejjem għandu postman biex jibatilek. Issa ċabċab. Dak kollu li Alla għandu għalija. Ara kull ma għandu Alla għalija, kull ma issejn inni fil-mulej minn 1995. Jekk kienx barka finanzjarja, jekk kienx fejqan minn xi ġieħ jew marda, dejjem Alla uża ħmar. Dejjem. Jew ħmara.
Dejjem, jiġifieri, dejjem uża brother jew uża sister. Dejjem uża vessel għal mulej. Qatt ma delli l-mulej fil-kamra tiegħi u għalli kemm għandek bżonn flus? Qatt ma qalli hekk, qatt ma delli. Imma kemm il-darba l-mulej uża bniedem u jgħidli pastor, inħoss li l-mulej poġġiet il-kelma biex imbirka għax biex innaf jew tħallas id-dejn jew tuħu l-familja tiegħek tuħdu kla fl-imkien. Qatt ma rajt xi envelope ġej mis-sema, ara dak x'inhu ġej. Illa sina, wow, dak envelope, wow, illa, ara bil-ġbienaħ, ups. To Gordon with love from Heavenly Father. Le, dejjem uża brother u dejjem uża sister. Imma il-Kristjan, u ħadd minnkom da, l-ignorant, għax intom kollha bravi, hawnhekk River of Love bravi bisiġu. Imma il-Kristjan ignorant jgħid, u da mhux bniedem bħal kulħadd. Lord, heal me. Batlek il xi ħadd biex jitlob għalik biex fej. And you dishonored me. When you dishonored my servant, you dishonored me. May you get it. Because if you don't, you're going to remain without it. Amen? Jekk kienx karozza, il-mulej juża xi ħadd. Jekk kienx libsa, il-mulej juża xi ħadd. Jekk kienx xi ħadd jgħinni lilu l-marra tiegħi fit-tfal, il-mulej juża xi ħadd. Qatt ma bedna batenna l-Anġlu Gabriel, il-mulej ara. Ibni ħalli fidej l-Anġlu it-tfal fidejh. Intom minnu tajtu li kull barka li Alla għandu għalikom dejjem uża xi ħadd. Il-dak il-xi ħadd onorah. Ħalli ma tibblokkjax il-barka tal-Alla fajtek. U dak mhux Gordon ġemma xa tgħidilkom. Jekk tafu l-Bibja, apparti li l-Bibja tgħidlek onora lil kulħadd tiġettilkom di, imma ħseb wara lil min huwa mixtri bid-demm mażis ta' Ġesu Kristu. Halleluja. Ħankomplu. Mark 6. Meta mort il-Bible College jien. Il-mulej kien sejjaħli biex imur il-Bible College. U mulej għalli ħaniprovdilek. Imma teħġ kan għal xej stennejt li ġej xi Express envelope, Heaven Express. Alla kellem iġaħat. Tiftakru għat-tesmonjanza? Fis-sajtajta fil-ħodu, kellem mara ta' raġel miżewweġ fuqi. Alla tafu l-Gordon. Dik dej ir-raġel qiegħda. Kif il-mulej tkellim fuq raġel ieħor bħalissa? Alla inti u r-raġel tiegħek ħadħallsulu biex imur Bible College. Kapix hawn? Meta mort il-Bible College u xi xahar li bdejt nibda iċċempilli familja minn Minnesota. Le, sorry, minn Indianapolis jien kont noqgħod Oklahoma, ġifieri jew kellek taqbad ajruplan għandek 3 sigħat, jew jekk issuq għandek madwar 14 siegħa, 15 siegħa sewqan. Straight. U jċempilli u tiftakar ngħidilkom it-testimonianza mhux wieħed minnkom ma smajtuhiex. Għalli, hello, ir-raġel kellimni, għalli Gordon, għalli yes. Qedlu yes. Għalli smajna kif il-mulej jużak biex ħafna nies jesqu lejn Kristu. U daqqiet Indianapolis, deġa għal-benta kif sema. Min jiena Oklahoma. Ġifieri immaġinaw biex intom kolkom kunċett tajjeb. Jiena Malta u xi ħadd ġo Londra sema jiena li il-mulej tużani biex nirbaħ ħafna nies lejn Kristu. Issa dak iż-żmien by the way, meta di saret la kien hemm ma kien hemmx internet, ma kien hemmx Facebook, ma kien hemmx Twitter, ma kien hemm minn daw. Ma kien hemmx YouTube għax inti wara fejn believe it or not. Daw l-aħħar 10 snin 15 sena ta' splodew. Illum iġġana ħafna minn nies fid-dinja qas jgħaddu binajru. Imma u meta għalli, brother, do you mind if we pay Bible College for you? No, I don't mind. How sweet of him, do you mind? Alla sejjaħli biex imur il-Bible College. Imman edha bulidu.
li na onorajt, li huma onoraw li actually. Issa daw nies li onoraw, speċjalment minn għas kienu jafuni. Imma qed ngħidilkom li dak kollu li Alla għandu għalikom irid itjulek, imma 99.99% ħajkun ħajjuża f'ħajtek jew raġel jew mara. Be careful. You may be missing your blessing. You keep shutting it into the face. You keep shutting your healing away. You keep shutting away your breakthrough. Le, xina Alla bis, jina ħan itkellem Alla jekk irid tini xi ħaġa tieli. Jekk irid kif ħajba tielek. Jista' jkun il-raġel li inti qed tiddiżonera jew il-mara qed tiddiżonera għandu dak li inti lek tistenna lil Alla biex itielek. Alla għandu ħafna flus. Biljonarju Alla, imma flusu kollha qegħdin fil-pockets tan-nies tal-poplu tiegħu. Alla m'għandux flus fil-ġenna. Għax kieku sa jkunu euros u minn ħajstempjhom li huma mill-Ewropa. Ikunu counterfeit money. Għalhekk aħwa ejn nitalmu nonaraw lil xulxin. Nonaraw il-kulħadd. Immiktar u ktar onora n-nies tal-Alla. Onora nies li Alla dilek. Għax il-breakthrough tiegħek u l-fejqan tiegħek huwa attaċċat magħhom. 100%. Every time, I'm going to tell you something. This is a principle of the kingdom. Every time God wants to bless you, He will always use a man or woman. Every time Satan wants to hinder you or stop you or curse you, He will always use a man or a woman. Kull darba li l-mulejr dibirkek, jew jibba itik promozzjoni f'ħajtek, dejjem juża jew raġel jew mara. Kull darba li xitan irid iwaqfek ikisrek jħinderjak, dejjem juża mara jew raġel. Dejjem. Write that on stone. It will come to pass in your life. Not tomorrow, this very second. Hello! Għan komplu, għan itolbu. Praise and worship itolbu, itolbu. Dan mhuwiex il-mastu daxxa bin Marija rajnija u qalilhom Ġesu. Ebda profeta m'hu blaġieħ. Jekk ma jkunx f'pajjiżu u fost rabatu u f'daru stess. Liema l-iktar persuna li Alla qed jgħid ħajjiġi meħud for granted fil-ħajja tiegħek. Tidgħidilkom intom River of Love? Jiena. Believe me. Il-messaġġier ma jitlef xejn. Imma inti li għandek bżonn il-posta f'idejk, ħadd titlef dik. Issa, jekk inti tmur knisja ta' Maldonado, Alla il-maġġoranza tal-barkiet li għallu għalik, dak ir-raġel, huwa ir-raġel il-midluk ta' dik id-dar. Isimawni, Ġesu f'mar f'daru ta' u dak li rridu ġitu julhom. Imma x'kienu jafuh u issa daw mhux wieħed minn dan. For granted. U għax ħaduh for granted, ma setawx, ma onorawx. Anzi, dizonorawx. ħanejdilkom aħwa. ħanejdilkom isimawni, bla tlaqliq ħanejdilkom. Jiena tista' tgħidli brother, tista' tgħidli my friend, tista' tgħidli body, whatever. Però għal ġid tiegħek, jekk inti lili waqqaj fis-sens niżilni li jiena u inti just body, inti taf x'ħaduhu minn għandi ta' body. Ġesu jgħidu dak kliem. Jekk inti tagħti ġieħ profeta, tirċievi il-reward ta' profeta. Jekk inti tirċivi apostlu, tirċivi il-reward ta' apostlu. Issa jekk dal-apostlu tgħidlu bad men hawn ras bin kemm inti hija. Eżek. Tliet kollox. Għax you dishonored him and you dishonored the one that sent him. Najna mi tabisan, għanajlik aħwa. Tidnejdikom xi ħaġa? Ħajdilkom xi ħaġa li ġrat lili. Trid ngħidilkom xi ħaġa? Kemm għandkom tkunu tafu.
Ma intom tafu li naftit ilu mort l-Amerika rejma, wara 12 sena, ħassejta ċara fl-ispirtu tiegħi kontinni ma mmur l-Amerika 12 sena. Għal-rejma, nirringrazzja lill-Alla li mort u ġi wkoll David Lawċi miegħi. Sewwa, u niftakar meta mort, il-muleqa mill-ġar għalli jridek tmur għad il-konferenza. Once I know that God wants me to go, I will go even to the moon. I don't mind. As long as I know God wants me there. Sewwa, u ringrazzja lill-mulej kelli flight lussu kienet naqa twila, ovvjament il-ħin ma tlabx il-mulej biex qassaruli, imma darbohra imma kienet naqa twila, imma ringrazzja il-mulej kien il-flight vera nice, thank God. U immur hemm, u kien hemm parata tal-pajjiżi kollha, kien hemm Malta wkoll msemmija, u kienet msemmija għalija. Mhux għalikom, għalija, x'jiena lu kana Malta li qatt il-fest deklar ta' rejma, sa forsi tkun di xi darba. Anyway, allora, I was very honored, I was truly honored. U niftakar, kien il-konferenza kien hemm xi 8,000 ruħ. Jekk mhux 10,000 ruħ, pakketa fuq u isfel bis-siġiet black stars u minn kollox. Xi darba jkollkom il-grazzja morru rejma. Imma niftakar mort niekol restaurant P.F. Chang's. U kien hemm Pastor Hagin, Lynette Hagin, u kien hemm koppja pastors oħra. U fl-ispirtu tiegħi mal-ewwel onorhom ħallsulhom l-ikla. Laqqas jafu li jiena ħallasilhom l-ikla. Max ma jidher, issa setgħu kienu jafu, ma kontx qed nagħmel xi diġid li milli nagħmelhom hekk. Sewwa infatti dil-ġimgħa għamilta. Mhux biex indoq trombi. Imma dal-ġimgħa kien hemm waħda batuta f'ristorant u fl-ispirtu tiegħi ħares leha għal il-mulej ħalsila l-ikla wejdilha kemm inħobba. Għaz il-mara tiegħi ma taf, qed issir ta' festa fuq YouTube nazzjonali. U onorajt il-pastors, ma jafux. Ma nirċevi xarej wara li Pastor Hagin minn daw snin kollha li niggradwa irid jiġi Malta jarani. Could it be that few dollars actually opened an avalanche of blessings? Honey, let me prophesy this to you right now. Mark it, write it down, because it's a prophecy right now. One day, I will be preaching in Rhema. One day soon, I will be preaching in Rhema. Nobody told me anything or even hinted. I'm telling you, I'm declaring it. I'm declaring my future. Do you know why? Because God has taught me a secret. That when you honor, you open the floodgates of heaven over your life. U meta ġewwa Malta, ġewda erġajna onorajnihom. Anzi xtaqt nonorawhom iktar għax ħafna minnkom ma kontux hawnhekk. Imma onorajnihom. U lili onorani. U il-ftit ħin li għamilna fl-imkien apprezzani. U onorajnihom issa billi poġġejnihom fuq iċ-channel tagħna b'xejn. B'xejn. Il-gbira ġej. Għax, mux dejjem titħallas bil-euros fis-saltna, xi kultant titħallas b'xi miraklu li lek tistenna, xi kultant tistenna b'xi breakthrough, xi kultant tkun ilek tixtieq il-business tiegħek jiffjorixxi u f'daqqa waħda tagħmel pass wieħed ta' onuru Alla jlek all right, bibien miftuħa kollha. That season, if you people of God of River of Love know how to tap into, you will live in the miraculous constantly. Jekk inti titgħallem kif tittapja f'dan il-bieb ta' unur, tgħix fis-supernatural. Ħankomplu hawn nitolbu. Isimgħuha. U hemmhekk ma seta' jagħmel ebda miraklu. Kulħadd jgħid, Ġesu ma setax jagħmel mirakli. Inti smajta sew di? Ġesu ma setax jagħmel mirakli ta'. Issa ħankompluha. Ħlif li qiegħed idejh fuq ftit morda u jfejjaqhom. Dik tfisser ġifieri ftit mirakli. Mhux qashom mirakli, ftit anta xi ġuġ ta' ras, ta' xi ġuġ ta' dar u hekk. Ġifieri dak li ngħidulhom aħna mirakli żgħar jew fejqan żgħar. U baqa' mistaġeb minnu qas ta' fidi tagħhom, sena ftit.
Stenna ftit. Din hija xi ħaġa li qatt ma smajt il ħadd jippritka semgħuni sewwa. U orru u għamodu sewwa. Stenna ftit. Kemm trid fidi biex toġob l-Alla? Kemm trid fidi biex toġob l-Alla? Żerrija tal-mustarda l-bibja tgħidlek? Mela fidi kellhom. Imma ġara x'imkien li dil-fidi ma setax topera għax iddiżonorawh. Għax il-mulej jagħmilha bl-aktar mod ċar. Meta jkollok dubju mur saqsi li l-Alla xkun qal fil-passaġġ. Ġesu għamilha. Ara xejn kulħadd hawnhekk jiġi onorat f'pajjiżu. Jien dak li għandhom bżonn li mhux qed jonoraw. U l-mulej jgħidlek u ma setax jagħmel mirakli. Alla ta' ma setax. Għaliex? Għax iddiżonorawh. Meta tiġi l-fellowship, ejja bil-ġuħ, daqs li kieku l-ewwel darba li ntqajt mal-ikbar arus tiegħek jew arusa tiegħek mġewwa ħalih. U tieħdux for granted minuta oħra lil Kristu. Wejdlu mulej grazzi li qed nisma' dil-kelma. Taf kemm intom imberk intom. Ta' daħseb il kulħadd jisma' dil-kelma li tisimgħu intom. Intom hawnhekk il-Bibja toħroġ minn widnejkom u ma tgħidulkom brain wa xejdulhom amen, you're right, I am. Halleluja. Tiskużax ruħek ma' ħadd għax Alla birkek. Issa l-mulej jrid jagħmel miraklu f'ħajtek. Imma ħanamlu ftit riflessjonijiet malaj. Jekk trid iktar ejjada fil-ħodu. Isimgħuni. Kif ħanopera lil Ġesu? Number 1. ħafna mill-Kristjani, ħafna minnkom, u forsi well-meaning, għandkom bżonn tindmu għax anke l-attitudni tiegħek lejn il-mulej mhijiex ta' ġieħ nikkittu. Jew inti kif itkellimt fuq uliedu. Ismawni ħanidlek aħwa. Ara ħanidlek. Għandek kollha tisimgħuni fuq il-YouTube. Tittoqgħod tajjarni, go for it. Tittoqgħod tattakkani, go for it. Tittoqgħod tattakkan nies tal-Alla wieħed, go for it. Mbagħad silstenna l-miraklu tal-Alla ta' xi breakthrough ħajtek. Trid titbierek u tgħix fis-sopranatural. Onora lil min Alla jonora. Alla jonora lil min kollha, actually believe it or not. Mista f'kuntest ta' knisja u kristjaneżmu, onora l-poplu tiegħu. Onora l-pastor tiegħek. Dawk kollha tisimgħuni jekk minix il-pastor tiegħek, onora l-pastor ta' fejn inti Alla ħawlek. Onorah. Għattilkom f'din il-ġimma f'din il-Bible Studies. Aħna ma norawx għax il-bnidem ħaqqu, kieku ma tonora l-ħadd. Tonora għax inti għandek bżonn miraklu. U jekk ma tonorax il-raġel talla, il-mara talla, inti qed tiblokkja l-miraklu f'ħajtek. Mela irridu nindmu minn hekk. Jekk parlajt żejjed, indem. Jekk iggossipjajt u mort tifrex il-ħmieġ fuq raġel talla, fuq bnidem talla, jew mara talla, indem. Tu, jekk inti għadek maqbud, waqt li inti tejtina ta' Kristu, u għadek maqbud f'xi dnub, f'xi vizzju. Jina, meta nindneb aħwa, mhux biss qed nagħmel dnub għax qed dikser il-kelma talla, imma jina dak li jina ngħidlu jina nħobbok qed niddiżonerah. Allura indem minn dak id-dnub. Gossip, ejra, tajjir, nuqqas ta' maħfra. Indem, għajdlu mulej dak li trid int mhux li rrid jien. 3. Indem minn li tkun indifferenti ta' lejħutek. Xi kultant nirringrazzja Alla li dil-familja hija familja healthy fil-biċċa kbira. Imbaġi li għaddi żmien naf li jkun hemm indifferenza bej aħwa. Aħwa intom tafu tirrealizzaw li intom trid tkunu fil-ġenna fil-imkien. How are you going to cope with that? Ħadd ma tmur il-ġenna dejlu il-dik żombi lil-ilem. Il-dak, please, mula jagħmlu wara dik is-siġra x'ma rridx naħarret fih.
Mulej aħfilli. Għaxin id-dizonorajt il-bintek li int ħabbejt. Id-dizonorajt il-libnek li int ixtrajt b'demmek. Aħfilli mulej. Alleluja. U indem għax monorajt il-mulej forsi fil-finanzi tijak. Jew fil-ħin tijak. Kemm minnkom tqumu fil-ħodu tibdew tirringrazzjaw il-mulej. U tqattaħima l-mulej tfaħru taqra l-kelma. Kemm minnkom tagħmlu għadi? Imma mal-ewwel ħafna mill-Kristjani qumu qishom rashom maqtuha, tiġi ġara rasa maqtuha. Mal-ewwel jibdew iċemplu, jibdew jagħmlu l-SMSs, jibdew. Issa nafa bli jkollok forsi xi ġobb urġenti. Imma jekk jiġrilek vera hekk, number one ħaliex isir kuljum. Ħaliex isir kuljum. Imma kuljum konxjament fittex li tqattaħima Kristu. Do you know that every day He's waiting for you? Kuljum qed jistennik. Immaġina. Ibni hawnhekk jien kollu jilab ġurnata sħiħa u jien qed nistennih. And he never comes to me once. Sakemm jinkiser it-toj. Daddy, fix it. Għalmenu ftakar fija għax jinkiser l-toj. Let us be people of honor. Ejn baxxu rasna ħwa. Hallelujah. Jesus. Jekk inti llum tgħidli pastor illum nixtieq nonora lil mulej billi nagħtih ħajti. U li ta' ħajtu għalija nixtieq nagħtih ħajti llum b'qalbi kollha. Nieqaf naħseb xi jrid il-bniedem x'jaħseb dak u x'jaħseb liħor. Xi darba rid nidher quddiem dan Ġesu u ma rridx li jkun foreigners stranġier għalija, imma rrid inkun nafu u jaf lili. Jekk inti llum jataw għall-ewwel darba u tgħidli pastor nixtieq li l-mulej jisalvani, jaħfilli d-nubieti u nibda ħajja ġdida miegħu. U jekk inti llum vera dan għall-ewwel darba f'ħajtek ħolli jdejk hawn xi ħadd jixtieq illum l-ewwel darba f'ħajtek tagħti ħajtek il-Kristu ħolli jdejk min inti. Hawn xi ħadd min inti. Jekk inti llum tmut għall-aħħar qatt, int ċert li inti salvat? Int ċert li inti salvat? Jekk inti tixtieq tkun ċert, olli jdejk tgħidli pastor jien nixtieq nkun ċert li jiena salvat jew jiena salvata, itlob miegħi olli jdejk malajr min iktar, min iktar, tu min iktar. Ħan nitolbu flimkien, kulħadd iqum bil-wifqa. Kemm hawn minnkom tgħidli pastor jien għandi bżonn nindem għax bl-attitudni tiegħi, bi kliemi, id-dużonorajt il-mulej, mhux dejjem onorajtu. U nixtieq li l-paġna ta' ħajti tiġi mnatfa bid-dem ta' Kristu u nibda paġna nadifa ġdida biex il-mulej jibda jikteb il-pjan tiegħu f'din il-paġna li għandu għalija. U għandek bżonn tindem għax bħalma semmejna kollek attitudni ħażina lejn il-mulej jew in-nies tal-mulej, jew profeta talla, jew apostlu talla, jew pastor talla, jew għallim talla, jew għaddej talla, jew ħuk jew aħtar fi Kristu. Għandek bżonn tindem għax ħallejt id-dnub jirkbek. Għandek bżonn tindem għax inti jurejt indifferenza, kont stramp, ma rridx tkellem ċertu aħwa, żammejt f'qalbek offens, qassa maħfra. Jekk mhux titbattija wkoll qed tistenna l-mument biex tpattiela jew tpattielu, kif tista' tara l-mirakli tal-Alla f'ħajtek? Jew inkella tittindem għax inti taf li kien hemm xi ħaġa f'qalbek li ġiet qabel il-mulej u sfortunatament għal ħafna hija hekk hija l-flus.
il-flus. Jekk hawn minnkom xi ħadd jgħidli pastor jiena wieħed minn dawk, jew jiena dawk kollha. Kun onest, olidejk issa stess, jgħidli pastor jitlob għalija, olidejkom. Ħansejħilkom hawn barra biex nitolbu flimkien. Umiljaw ruħkom, ħanitolbu flimkien. Ersqu law barra, jamalaj. A prayer all the team come here. Come, let's pray. The glory, we give you all the glory. The honor, we give you all the honor. We praise your name forever. The Glory, we give you all the glory. Jesus, the honor, yes, we give you all the honor. Praise your name forever. Fl-ispirtu tiegħi nħoss li xud minnkom qed iżommu lura aħwa. Jekk inti taf li l-muljunej iddiżonorajtu, kun umli u għamel il-pass issa stess sersa l-qoddim għat-talb. Kisser il-hindrance, kisser il-blockage li kien hemm. Kissru. Ibda bidu ġdid. Ħalli l-mulej jibda bidu ġdid fik. Għaw xi wħud minnkom il-mulej jgħidlek le, irrid nibda mill-bidu kompletament. Ma rridx nibdi fuq il-passat, irrid nibni binja ġdida jien. Halleluja. Għaw xi ħadd li għandek problemi fl-Adam tiegħek, għandek problemi tiegħek fl-Adam. Adam. Mini persuna mara jista' jkun iktar minn waħda problemi fl-Adam, mini dik il-persuna. Inti xi ħadd li għandek l-Adam qed jidditorjera, ittobaqlu lek l-Adam qed jidditorjera, minu dik il-persuna. Inti min iktar? Min iktar? Ejja law, brother. Ejja law, kam. Xaħat għandek migranja, l-mulejja tifejqek minn migranja. Min dik il-persuna migranja. You have a migraine, it's attacking you severely. Għandek migranja u ġiħta ras jattakkak severament. Alleluja, inti brother, inti. Alleluja, min iktar. Kam. Hallelujah, gloria li lakum għaddis. Jesus. Let's worship the Lord. All idejkom lej mulej aħwa. All idejkom lej mulej. Faħħar mulej, onoraħ bil-prezenza tijak, onoraħ bil-tifħir tijak, onoraħ bil-ringrazzjament, onoraħ. Honor him. Jesus. Korra yasimama Sorobania diabadi redoboso Konċentra fuq il-mulej. Glory. Come on, sing it to him. we give you all the glory. The honor, we give you all the honor. Oh Jesus.
forever, ever. Glory, we give you all the glory. The honor, yes, give you all the honor. Sobroda shakata tarabasa. We praise your name forever. Għal dawk li jtizeguna forsi fuq YouTube u għal dawk kolla li intom prezentijaw, ikkonċentra fuq Ġesu biss. Ġesu jħobbok, mhuwiex kombinazzjoni li qed tisma' din il-kelma u l-mulej jirrid jirrilisja l-miraklu li ju għandu għalik f'ħajtek. Imma inti ħad onorah, jixaqlu kull ġieħ u nur u adorazzjoni. Onorah bi klimek, onorah bl-attitudni tiegħek. Onorah kif inti tħobb il-dawk li jħobbu. Kulħadd tgħid talba warajja, Missir Qaddis. Ejda minn qalbek, daqs li kieku kienet l-aħħar talba ta' ħajtek. Missir, grazzi ta' Ġesu. Qabel ma jiena qatt onorajt lilek. Fl-imħabba kbira tiegħek, inti għażilt li tonora lili billi inti batt l-ibnek Ġesu biex imut għalija fuq is-salib. Biex permezz tal-mewt u l-qawmien tiegħu jiena nkun salvat. Ġesu, irrid nibda bidu ġdid. Salvani. Aħsilni bid-demm mażiż tiegħek. U għamel minni dak li trid inti mulej. Niddikjara minn fommi li Ġesu għal-mulej. Ġesu Alla tiegħi u s-Salvatur tiegħi. U mulej jrid nonorak billi natik l-iktar ħaġa prezzjuża li jien għandi. Natik qalbi mulej. Ħuda u uża l-glorja tiegħek. Millum il-qoddim. Kisser minn fuq ħajti mulej. Kull saħta ta' ġenerazzjoni. Kull mamul mulej. Fejn jiena ddiżonorajtek mulej. Jiddispjaċini. Aħfilli mulej. Ġesu. Aħfilli fejn jiena kelli attitudni ħażina lejk. Aħfilli fejn jiena kelli attitudni ħażina lej il-poplu tiegħek. Aħfilli fejn jiena kelli attitudni ta' diżunur lejn għaddejja tiegħek, pastor, profeti, apostli, għaddejja oħra tiegħek mulej. Aħfilli mulej. Għax kont ignorant, ma kontx qed nara ċar. Illum nitolbok aħfilli wkoll minn dnubiet li għamilt fil-ġisem. Tkellimt ħażin. Ma ħfirx malajr. Mulej għallimni nħobb bħal ma tħobb int. Għalhekk jiddispjaċini u jisobbini ta' xi dnub li nħallejt jaħkimni mulej. Jekk jiena ma kontx ta' għajnuna għax dawwart wiċċi lej oħt jew ħu li kien fil-bżonn jew urejt indifferenza u ma norajthomx. Aħfilli mulej. Missir Qaddis ukoll nitolbok. Fejn jiena ma norajtekx fil-finanzi tiegħi. Ma mxejġ fl-unur, fid-deċmi u l-offerti, fil-kontijiet tal-ħajja tiegħi mulej personali. Fejn jiena ma norajtekx. Aħfilli mulej. Irrid nibda bidu ġdid. Nirċievi llum stess il-maħfra ta' dnubieti. Nibda bidu ġdid fi Kristu Ġesu u nkisser kull spiritu ta' tfixkil, ta' konfużjoni, ta' rabja, ta' odju, nuqqas ta' maħfra. Inkisser kull spiritu ta' zina,
adulteru, mulej qaddis kull spiritu ieħor mulej ta' biża' nkissru minn fuq ħajti. Ġesu nirċievi il-fejqan tiegħi, nirċievi il-miraklu tiegħi, niddikjara mulej qaddis li millum il-qoddim il-qawwa talla qed taħdem f'ġismi issa stess. Fejn hemm mart, kull marda tisparixxi. Fejn hemm uġġieħ, kull uġġieħ jitlaq f'isem Ġesu Kristu. Kull ħaġa ta' komplikazzjoni f'saħħti titlaq mulej qaddis. F'isem Ġesu Kristu ta' Nazaret. Niddikjara barkiet, abbondanza, prosperità, paċi, mħabba, għena, ferħ fik mulej, għax dan huwa l-wirt li inti għandek għalija. Ġesu aħfilli. Fejn fil-passat inti wissejtni, imma jiena webbist raqsi. Imma l-lum jien qiegħataw għax tassew irrid bidu ġdid miegħek mulej. U grazzi li smajtni għal glorja tiegħek missier. Irringrazzjaw ħaħu, halleluja. Halleluja, ringrazzjaw il-mulej. YouTube viewers, God bless you YouTube viewers. Halleluja, narawkom service darboħra. Halleluja.